It-tlieta filgħodu ġiet iċċelebrata l-Qudies Pontifikali tal-Festa ta' San Pawl Nawfragu. Din il-qudies li saret fil-Knisja Kolleġġjanta ta' San Pawl Nawfragu fil-Belt Valletta rat l-attendenza tal-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u l-Prim Ministru Roberta Bela u kienet ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna. Fl-omilija tiegħu l-Arċisqof irrifletta fuq il-ħsibijiet tal-ġraja Biblika li rat li San Pawl jasal fostna l-Maltin fis-sena 60 wara Kristu. Huwa rrefera b'mod partikolari għal poeżija li kien kiteb il-poeta nazzjonali Duncan Bsajla mit-sena ilu dwar din il-ġrajja. Barra minn hekk l-Arċisqof għadda messaġġ li joħroġ minn din il-ġrajja għallum il-ġurnata. Il-messaġġ tiegħi aħna nimmaġinaw lil Pawlu jeħles mill-lifa u għalli aħna wkoll infarfru il-lifa li tista' isserreb bejnietna. L-Arċisqof ukoll għamel stedina biex nieħdu talimiet li joħorġu mis-simboliżmu ta' din il-ġrajja. Ejjew meta nitkellmu fuq xulxin, niftakru f'dik il-lifa. Jista' jkun il-ġudizzju tiegħi mhux skont il-verità. Jekk m'iniex ċert niskot. L-omelija imbagħad intemmet b'dan il-kliem. Żewġ qlub qawwija, Pawlu u Malta ħabbru taħbita waħda. Viva San Pawl!